il-ġabba tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifril tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm Ġesu Kristu Sidna. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobż radlek il-ħajr birek qasam tal-dixxipli tiegħu u qatt. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħaq il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal. Xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm xerred għalikom u għal-tedmin kollha għall-maħfra tad-dnub.